Prim Ministru li quddiem żieda fin-numru ta' fatalitajiet f'pajjiżna kaġun tal-coronavirus qed jibqa' jgħid li qed ngħixu f'normalità. Miżura li ippermettitilna nibqgħu ngħixu il-ħajja relattivament tista' tgħid normalità fil-ħajja ta' kuljum. Diska li ilu jdoq mill-bidu tal-pandemija u li qed tkompli tnisser rabja fost il-pubbliku li jisimgħuh jitkellem hekk. Rabja li kienet evidenti anke fil-kummenti fuq Facebook wara li Net News irrapporta kliem Robert Tabela f'Marsa Xlokk. Jekk din normalità għax qed tgħidilna li ma nistgħux niċċelebraw il-miliet mal-qraba tagħna. Tlif lil missieri bil-COVID mit waħdu qisu annimal, din normalità? Ħafna semmew in-nuqqas ta' normalità fid-diversi oqsma bħal pereżempju ir-realtà tas-sidin tal-barijiet u negozji oħrajn, inkluż dawk li jaħdmu fis-setturi marbuta mat-turiżmu. Ma naqsux ir-referenzi lejn in-numru ta' każi fost dawk l-aktar vulnerabbli bħall-anzjani tagħna u għal fatt li qed ngħixu ħajjitna libsin maskra. Żgur li mhux normalità għal min tilef xogħlu kien hemm min kiteb u oħrajn esprimew it-tama li jsiru l-festi la din normalità. Bosta kienu dawk li qalu li l-Prim Ministru mhux qed jgħix fl-istess pajjiż bħalna, filwaqt li oħrajn qalu li kliem il-Prim Ministru huwa insensittiv. Aktar u aktar għal min tilef lil-qrabatu kawża tal-virus u għal min qed jagħti saħħtu fil-ġlieda kontra l-COVID. Il-frontliners li sa minn Marzu qed jgħixu kollox minn barra n-normalità.